Ir-responsabbiltà politika ta' Robert Abela titlob li hu jagħmel ħiltu kollha biex mill-aktar fis isir jaf min hu l-Ministru konċernat u wara jieħu l-passi meħtieġa. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara x-xhieda fil-qorti ta' Vincent Muscat magħruf bħala il-Koħħu li tenna taħt ġurament li hemm Ministru fil-Kabinett tal-Gvern li għandu rabta ma' kriminalità organizzata. B'reazzjoni għal din ix-xhieda, il-Prim Ministru Robert Abela qal li hu talab lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jindaga għal min kien qed jirreferi Muscat. Waqt intervista fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista, Robert Abela qal li l-Koħħu qed jinsisti li ma jsemmix ismijiet. Bitweġiba għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa allura huwa aċċettabbli li għandu Ministru bdel daqstant kbir fuq rasu. Bernard Grech qal li responsabilità politika ta' Robert Abela titlob li hu jagħmel ħiltu kollha biex mill-aktar fis isir jaf min hu l-Ministru konċernat u wara jieħu l-passi meħtieġa. Il-Prim Ministru għandu obbligu li jibża għal isem pajjiżna bil-fatti u mhux bil-kliem biss, tenna il-kap tal-Partit Nazzjonalista.